jekk inti Kristjan hemm fatt wieħed kbir u grandjuż li wieħed jista' jgħid dwarek. M'għadikx tal-laħam. Imma inti issa tinsab fl-ispirtu. Meta konna għadna mitlufa mingħajr tama, mingħajr Kristu, konna għadna tal-laħam. Konna għadna ħajjin fiżikament, però imbedin mill-ħajja tal-Alla. Issa illi l-Ispirtu tal-Alla dawwarna lejn Ġesu Kristu sabiex naraw fih it-tama tagħna, issa qegħdin ngħixu f'sfera, f'atmosfera ġdida. Hija realtà ġdida għal kull Kristjan, m'għadniex fil-laħam, għal kontrarju issa għandna l-Ispirtu ta' Kristu. L-Ispirtu ta' Kristu li hu għalaħħulna bħala lotja mingħand il-missier illi bih ta' bilħaq aħna ngħixu. Rajtilkom dak il-pass twil huwa kapitlu mimli bl-Ispirtu Santu x'vera. Fejn Pawlu qiegħed jispjegalna il-riżorsi tagħna. X'potenzjal enormi hemm għal kull Kristjan li tajjeb li aħna li għarafna l-imħabba ta' Kristu issa nkomplu nitolbuh sabiex kompli għarrafna l-infinità tagħha, l-għoli u l-font, il-wisa u t-tul tagħha. Mhux biżżejjed li aħna dħalna fis-saltna tal-Alla. Imissa rridu nuru li nfusna bħala ċittadini denji ta' dik is-saltna. L-Apostolu Pawlu allura jgħidilna li jekk xi ħadd m'għandux l-Ispirtu ta' Kristu dan mhuwiex minn tiegħu. Hija marka distintiva kif jingħaraf wieħed huwiex Kristjan jew le jekk għandux l-Ispirtu ta' Kristu. Il-Kristjan huwa tempju ta' Alla, tempju tal-Ispirtu Santu, kemm bħala individwu kif ukoll b'mod speċjali bħala korporalment, bħala miġema ta' Kristjani illi niltaqgħu flimkien, illi ngħixu flimkien sabiex ninkoraġġixxu xulxin, sabiex inwidbu xulxin, nevanġelizzaw flimkien, aħna tempju tal-Ispirtu Santu. Alla qed jibni tempju dit-darba mhux tal-ġebel bħalma kien ta' Salamun, għalkemm kien tempju magnifiċenti u sabiħ, issa qed jibni tempju ħaj. Aħna ġebel ħaj iffurmati flimkien bħala l-amara tal-Alla permezz tal-Ispirtu. Alla jikkonfermalna dan billi tagħna l-Ispirtu bħala siġill personali fuqna. Alla issiġillana immarkana bħala tiegħu, nappartienu għalih, mixtrijin għalih bid-demm ta' Kristu. L-Ispirtu Santu huwa s-siġill tagħna, huwa wkoll kapparra tagħna. Il-down payment. Meta f'ċertu negozji tmur tgħidlu dik l-amara rrida, u allura inti tħalli kapparra. Alright? Ġifieri dik il-kapparra inti qiegħed tagħti kelma illi qatt tixtieq qed jintrabat miegħek illi jagħtijilek dik il-set tal-amara. L-Ispirtu tagħna huwa l-kapparra tagħna illi qatt nirtu kull ma hu Alla u kull ma għandu Alla. Ħsieb li huwa lilin mill-immaġinazzjoni tagħna. Ma nistgħux inlaħqu ma' dal-ħsieb profond li Alla issiġillana għalih u attwalment qiegħed iwedna li qatt nirtu kollox. Tib tal-Apokalissi jgħidlek dawk li huma tiegħu qatt jirtu kollox. Dawk li rebħu, dawk li qelbu jirtu kollox. Il-fatt illi għandna l-Ispirtu tal-Alla jiddistingwina mill-bqija tan-nies. Mhux biex nitkabbru imma b'sens ta' rikonoxximent li Alla, b'sens ta' umiltà narfu li aħna ninsabu fejn ninsabu appuntu bil-grazzja tiegħu. Alla wassalna, illuminana, dawlilna il-ħarsa ta' ruħna biex attwalment u volontarjament ersaqna lejn Ġesu Kristu ħaddannieh bħala l-ankra tas salvazzjoni tagħna u issa allura rridu ngħixu għalih. Il-fatt li għandna l-Ispirtu tal-Alla jagħmar fina jintroduċina għal realtà tremenda. Kemm għal inkwantu l-passat tagħna, il-futur tagħna u wkoll il-preżent tagħna. F'liema sens. Inkwantu l-passat tagħna aħna issa m'hemm ebda kundanna għalina. Pawlu jgħid għalhekk issa m'hemm l-ebda kundanna għal dawk li huma fi Kristu Ġesu. Għaliex m'hemmx kundanna? Pawlu kien għadu kif qed jiddeskrivi il-konflitt tiegħu u tagħna
fir-Rumani kapitlu 7 fejn jgħid li jiena nitaxxaq fil-liġi tal-Alla, toġobni, inħobba, naf li qaddisa, li hija tajba, però mhux dejjem nobdija. Mhux għax ma rridx, irrid nobdija, b'moħħi li obdija. Obdija. Però nara liġi oħra f'ġismi li titqabad kontra l-liġi ta' moħħi. Sa sitra bat jgħid dik lajta ta' disprament u jgħid, bniedem miżrabbli li jien, min seħlisni mill-ġisem ta' dil-mewt. U jirringrazzja l-Alla immedjatament għax jaf li la darba Alla ħen għalih u għalina allura issa m'hemmx kundanna. Għaliex m'hemmx kundanna? Għax il-liġi tal-ispirtu tal-ħajja fi Kristu Ġesu illiberatek mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Qabel ma weġibna bil-fidi għall-Evanġelju, konna marbutin mal-liġi ta' dnub u l-mewt. Dnub kontra dnub, konna nomu fid-dnub. Konna nipprattikaw fid-dnub. Issa ma għadniex. Ma jfissirx li ma għadniex niżolqu, però ma għadniex f'dik il-pattern tal-antik. Issa hemm letteralment folja ġdida, liġi. L-Ispirtu tal-Alla ħawwel fina prinċipju ġdid. Prinċipju ta' ħajja. Ħajja responsiva għal Alla. U allura m'hemmx kundanna. Inkwantu l-futur rridu ngħidu wkoll li jekk l-ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jagħmar fikom dak li qajjem il-Kristu mill-imwiet, ċoj Alla l-Missier, għad jagħtu wkoll il-ħajja lill-litzma mortali tagħkom permezz tal-ispirtu tiegħu li jgħammar ġo fikom. Ħarsu ġismkom. Illi bil-mod il-mod qiegħed jitkemmex u qiegħed jikkrolla. Irridu jew ma rridux dal-ġisem se bħal tinda li qed tiżarrad bil-mod il-mod imbagħad finalment taqaf. Huwa ġisem mortali illi hemm fih iż-żerrija tal-mewt. Inkwantu l-futur tagħna, l-Apostol Pawlu qed iwiedna li jekk l-Ispirtu ta' Kristu qed jagħmar fina, dak l-istess spiritu tal-ħajja għad iqajjem mill-ġdid il-ġisem mortali tagħna. Il-futur tagħna huwa sabiħ. Aħna nemmnu fir-resurrezzjoni tal-mejtin. Alla iffissa jum illi l-umanità kollha għad titqajjem il-mewt. Xuħud għal qawmien tal-ħajja u xuħud għal qawmien tal-kundanna. Aktar tard l-Apostol Pawlu jgħid li aħna nfusna wkoll li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu sansitra aħna nfusna nokorbu fina nfusna u nistennew bil-ħeġġa l-adozzjoni, il-fidwa ta' ġisimna. Għalfejn qed nokorbu bħalissa? Tafu bħali, daqqa għajmaw, daqqa għaxawek u l-lum għandek uġġett ta' ras, il-ġisem tagħna nixtieq li kieku jiena nagħmel ħafna iżjed imma nejjew. Vera, huwa ġisem illi għandu xorta qed iservina. Però hawnhekk jgħidilna li qegħdin nistennew bil-ħeġġa l-adozzjoni. X'in l-adozzjoni? Il-fidwa ta' ġisimna. Alla għad jixtri mill-qabar il-ġisem tagħna. Diġà aħna membri ta' Kristu, ta' laħmu u ta' għadmu. U din hija weda illi letteralment iddawlilna it-triq u l-futur tagħna teħlisna minn kull disprament u ġvera. Inkwantu l-preżent, ir-ruħ tagħna issa hija responsiva għal Alla. Qabel smajna balla u konna, però ma kienx hemm ġibda għal Alla. Ma kien hemm ebda attrazzjoni għal Alla. Ma stajniex nifhmu kif David jgħid ma sebħ infittxek jiena. Dik ix-xenqa għal Alla. Issa r-ruħ tagħna bl-Ispiritu Santu hija responsiva. Twieġeb għal Alla. Tfittxu lil Alla bħal dik iċ-ċerva bilaċ fid-deżert fejn m'hemmx ilma ma tistax tistrieħ qabel ma ssib dak l-ilma mhux vera. Vera sar xejdilna imma jekk Kristu u fikom għalkemm il-ġisem hu mejjed maħabba dnub, Pawl qed jgħid għoddu bħala mejjed il-ġisem. Hija kwistjoni ta' ftit snin qabel ma jkun mejjed attwalment. Il-ġisem hu mejjed maħabba dnub. Imma l-ispirtu huwa ħaj minħabba l-ġustizzja. L-ispirtu tagħna r-ruħ tagħna hija ħajja għal Alla. U dik tagħmel id-differenza kollox vera. L-ispirtu huwa ħaj minħabba l-ġustizzja. U ċoj Alla li bisna
bil-ġustizzja ta' Ibnu Ġesu Kristu, bil-righteousness tiegħu, bis-sewwa tiegħu. Alla jiddikjarana liberi minn kull ħtija appuntu għax libbisna bil-perfezzjoni ta' Kristu. Il-kwistjoni hi dik il-ġustizzja, dik il-libsa bajda, illi Alla ħafrinna l-ħtijiet tagħna, illi Alla laqana kemm qegħdin nuru illi aħna ta' bilħaq uliet is-sultan. U allura rrid nikkonċentra fuq il-preżent. Iva, il-passat importanti li ngħidu m'hemmx kundanna għalija. Għax il-kundanna ħada Kristu minn flok fuq is-salib. Inkwantu l-futur nista' jiena nolli ras il fuq b'tama b'fiduċja illi Alla għad jerġa' jirrikjama għalih innifsu il-ġisem mortali tiegħi. Imma inkwantu l-preżent. Daqskemm huwa privileġġ għalina illi aħna l-amara t'Alla, it-tempju t'Alla, daqshekk huwa obbligu u dmir illi nikkonduċu ruħna illi nimxu skont l-Ispirtu. Timxi skont l-Ispirtu jfisser li inti timxi fi qbil miegħu. Mhux tirreżistih, mhux tberdu, mhux l-Ispirtu Talla qed jurik il-modija u inti tal għajnejk jew tiżvija minn dik il-modija apposta kultant b'mod viljak. Le, rridu nimxu skont l-Ispirtu. Alla tawulna appuntu biex ma nkunux orfni. Ġesu nifsu jgħidilna għal l-disċipli miġburin miegħu fiċ-ċenaq li qalilhom jiena minix ħallikom orfni. Ġej għandkom. Fliema sen ġej għandkom kellu jibgħatilna l-Ispirtu tiegħu. Hekk mela l-aħwa aħna midjunin ma mhux mal-laħam ħalli ngħixu skont il-laħam. Kull wieħed minna għandu id-dejn. Naf li xut minnkom għandkom xi house loan u dik ma tuħtux pjaċir bija vera. Għax marbutin ma bank u Alla ħares ma tħallsux kif stipulat u kif iffermajt il-kuntratt. Meta għandek dejn, inti għandek ċerta peace, għandek ċerta responsabilità, għandek ċerta irbit illi tajt għandi 700 sena sakemm neħles minn dan id-dejn. Kull Kristjan għandu dejn illi prattikament matul ħajjitna kollha ma nistgħux inħallsuh. U għad-dejn illi nħobbu xulxin. Pawlu jgħidilna fir-Rumani tiddejnu xejn ma' ħadd ħlief li tħobbu lil xulxin. Għandna dejn, għandna obbligu. Mhux li nibqgħu ngħixu skont il-laħam, ġifieri skont il-patterns, skont dak l-istil ta' ħajja antik illi Alla qalana minnu. Alla issa jrid mhux biss jaħfrinna, imma wkoll inaddafna. U għall-ispirtu tal-purità huwa sinifikanti ħafna kif it-tielet persuna tat-Trinità regolarment huwa deskritt bħala l-Ispirtu s-Santu, l-Ispirtu tad-Dusija, l-Ispirtu tas-safa, tal-purità. U allura la darba l-Ispirtu huwa fik bħala Kristjan hemm il-ħajja fik. Il-kwistjoni kollha hija kemm qed tintwera din il-ħajja. Kemm qed tintwera? Il-ħajja tintwera, bil-fors tintwera. Katavru ġotebu tista' ddum tiċċassa leħ għaliex mhux ħajurik ħajja, ħajibqa' stendut. Imma fejn hemm il-ħajja dil-ħajja tintwera. Fetti li fil-bidu ta' dis-sena skolastika illi nagħmel proġett agrikolu ma' tfal tal-primarju u xtrajt il-pit u xtrajt iż-żerrija u xtrajt il-qsari u naffaqta ħafna flus lil din l-imbierka ħed. U għattila ħandi dal-proġett għalti inizjattiva sabiħa u rajt allura għamilna kollox fil-qsar u hekk u għamilna żriera, insomma tfinnihom, saqqejnihom, il-ġimgħa ta' wara saqqejnihom, il-ġimgħa wara saqqejnihom, għaġina saqqajna. Ejja, meta ħajdna. Sax isbal. L-esperiment falla kważi għal kollox, tella ċi waħda imkitfa hekk ġifieri, m'hemmx ħajja. Qed nammetti li m'hemmx ħajja. Inkwantu aħna l-Kristjani, la darba il-ħajja, l-ispirtu tal-ħajja fina, ma jistax jonqos dik il-ħajja tintwera. Forsi dbati xi ftit għall-ewwel, imma kif jgħid f'Salm wieħed, dak illi ta' bilħaq għandu l-ħajja fih u huwa qiegħed miexi skont il-kelma t'Alla, ikun bħal siġra imħawla dejn nixjat tal-ilma li tagħti l-frott fi żmienha u li l-weraq tagħha ma jitbielx. Hija siġra produttiva.
u li tatik bl-abbundanza. Mela ninsaw l-qsar tal-iskola u nħarsu lejn nfusna. Kemm qegħdin nkunu produttivi, Ġesu qal ibqgħu fija u jiena fikom. Mi jibqa' fija u jiena fih. Dan hu li jagħmel ħafna frott. U min jagħmel ħafna frott imbagħad ħajkollu l-konfidenza li jitlob il-missier u l-missier iwieġeb it-talb tiegħu. Tajjeb, jiġifieri ninsabu f'din ir-realtà fejn għandna relazzjoni ħajja mal-Alla. U din relazzjoni saret possibbli bl-ispirtu tiegħu illi hu tagħna. Allura l-istess ħajja ġdida isservi issa bħala evidenza konkreta illi aħna ta' bilħaq ċittadini ta' Smewiet. U Alla fl-erf tiegħu kif stabbilixxa l-affarijiet magħna. Huwa erf ammirabbli ħafna. Alla jitlob minna li nilqgħu kelmtu u nemnuha. Imma jagħtina wkoll metodu ċarissimu, konvinċenti ħafna, verament il-għajniex dik il-ħajja, dik il-kelma, dak il-messaġġ l-Evanġelju. Mill-frott. Mit-tip ta' ħajja mibdula illi aħna nibdew nuru minn ġimgħa għall-oħra. Vers 13 Pawlu jgħidilna jekk intom tgħixu skont il-laħam se jkollkom tmutu. Imma jekk bl-ispirtu, mhux minn nfusna din, mhux bil-qawwa tiegħi, mhux b'xi gimmicks psikoloġiċi, ħajjina xi ninbidel, le, ma jekk bl-ispirtu qed toqtlu il-prattiċi ħżiena tal-ġisem u min m'għandux vizzijiet. Alla sabna vera vili, vera maħmuġa, vera vizzjati. Jekk mhux apertament għall-inqas privatament. U dan naħseb jien nammettuha kollha kemm aħna. Immissa rridu noqtlu, nimmortifikaw dak il-prattiċi. Dik id-drawwa ħażina li taf li ħażina tibqax tirraġuna u tgħid jien hekk twelid u hekk ħammut. Dik hija negazzjoni tal-qawwa tal-ispirtu talla fik. Jekk bl-ispirtu bil-qawwa tiegħu qed toqtlu il-prattiċi ħżiena tal-ġisem intom qatt tgħixu. Għaliex dawk kollha immexxin mill-ispirtu talla dawn huma li talla u ħadd iżjed. Pawlu qed jgħidilna kif jingħarfu li talla, kif jingħarfu d-dixxipli ġenwini ta' Ġesu Kristu. Dawk li huma immexxin mill-ispirtu talla. Kif immexxin? Hawnhekk għandna ħabta nisbeh. Meta tgħid inti immexxi jew gwidat mill-Ispirtu Santu, ċertament mhux b'xi ħolma, mhux b'xi viżjoni straordinarja illi minn għalik irċevejt, l-Iskrittura infatti fil-Kolossin 2 titkellem kontra dawk l-esperjenzi. Ta' nies illi japproċċaw jintimidawna għax jiena kelli dera, kelli viżjoni, kelli esperjenza speċjali. Jew Alla qed jgħidli biex ngħaddilek dal-messaġġ. X'inhu dal-messaġġ li inti għandek is-siefer u sebaħ u dalam? Alla mhux hekk jgwidana. Mhux bil-ħolm, mhux bil-viżjonijiet, mhux b'dal-komunikazzjonijiet personali. Nasab hawnhekk nkun qegħdin nqarqu bina nfusna. Kif jgwidana? L-Ispiritu Santu tagħna ktieb. Ktieb komuni għal kulħadd, l-istess għal kulħadd, huwa s-sillabu li Alla iridna aħna bħala studenti tal-imgħallem Ġesu Kristu nimxu skont dak is-sillabu. Aktar ma aħna ninternalizzaw, nirċievu, nitennew fil-kelma tal-Alla, inkunu qegħdin immexxijin mill-Ispirtu tal-Alla. Għax l-Ispirtu tal-Alla fl-aħħar mill-aħħar huwa l-awtur tal-Bibja, vera jew le? Huwa dak l-ispira, huwa dak li tajilna matul iż-żminijiet, issa hija disponibbli għalina, mhux kopja waħda hawn min għandu 40 Bibja ħseb jiena d-dar. Il-kwistjoni hi qegħdin immexxijin mill-Ispirtu tal-Alla? L-istess Alla illi tagħna l-Ispirtu tiegħu isimha din jagħtina wkoll il-weda illi nimxu skont il-qawwa u d-dettami tal-Ispirtu Santu. Mhux biss għalinna x'għandna nagħmlu. La tisraqx, la toqtolx, la tgħix, kun kuntent, tagħmilx bjat minn quxa, hemm ħafna kmandamenti u statuti u ordinanzi illi bażikament naħseb ħafna minna għandna tarif tajjeb tagħhom. Ma mhux biss jgħidilna x'm'għandniex jew x'għandna nagħmlu, imma jagħtina wkoll il-qawwa biex nagħmluhom.
tagħna wkoll weda illi attwalment jirnexxielna nimxu ħalli inwettqu r-rieda tiegħu. Vers 3 jgħidilna għax dak li huwa possibbli għal-liġi, il-liġi li allura hija l-inkorporazzjoni tar-rieda tal-għalina. Hija miġbura fil-liġi. Ġesu li għallem il-liġi u għal ma ġejx biex naqred il-liġi jew il-profeti ma ġejx biex naqridu ma ġejx biex nwettaqhom. U għal kull min jgħallem anke sal-iċkemm il-kmandamenti tal-Alla dan jisejjaħ kbir fis-Santa Smewwiet. Ġesu eleva l-liġi tal-Alla, spjegaħ jilna aħjar anzi, sabiex nkun nistgħu nobduha. Imma dak li hu impossibbli għal-liġi fil-li kienet imdajfa mill-laħam, il-liġi weħida. Tkun biss madmad illi tafasna l-isfel, turina l-ħtija tagħna u daqshekk. Għaliex? Għax aħna dajfin fil-laħam, weħidna ma naslux biex nobduh il-Alla. Liġi kienet imdajfa minħabba l-laħam. Pero Alla għamel dak li kien impossibbli għalina. X'għamel Alla? Bat il-liben tiegħu nnifsu f'xepp tal-ħam tad-dnub u bħala offerta rigward id-dnub. U hekk ikkundanna d-dnub fil-laħam. Kif Alla kkundanna d-dnub tiegħi fil-laħam? Ovvjament fil-laħam ta' Ġesu Kristu. Ġesu meta offra ju nnifsu sakrifiċċju fuq il-Kalvarju kien qed jikkundanna d-dnub tiegħi. Id-dnub tiegħi issa jista' jitwarrab sabiex ir-rekwiżiti ġusti tal-liġi ikun jistgħu jitwettqu fina. Aħna li ma nimxux skont il-laħam iżda skont l-Ispirtu. Mela, ir-rekwiżiti ġusti tal-liġi huma dak kollu li tirrekjedi l-liġi. Kull ma Alla qed jgħidilna li għandna nagħmlu, tajjeb issa jista' jitwettaq fina. Realment, prattikament. Għaliex? Għax ma għadniex nimxu skont il-laħam iżda skont l-Ispirtu. U allura, karatteristika tal-mifdi, karatteristika indelibbli li hija ċertament turik x'inhu il-bniedem. Hija l-konċentrazzjoni tiegħu fuq il-realtajiet tas-sema. Pawlu l-Kolossi meta kitbulhom qalilhom jekk mela qomtu ma' Kristu fitxu l-ħwejjeġ ta' fuq, fejn Kristu qiegħed fuq l-emenija tal-Alla. Fitxux il-ħwejjeġ tal-art. Erfgħu qlubkom il-fuq. Kristjan jingħara fil-għaliex ħajtu hija konċentrata fuq ir-realtajiet tas-sema. Dak li qabel għalih kien biss fantasiji u reliġjon mejta, issa saru reali. Vers 5 jgħidilna dawk li huma skont il-laħam jiffissaw ħsiebhom fuq il-ħwejjeġ tal-laħam. Għandkom ħbieb li taħdmu magħhom fuq il-post tax-xogħol pereżempju li huma mhumiex Kristjani bħalkom, fuq xi jitkellmu? Fuq il-moda, fuq il-futbol, fuq affarijiet trivjali. Jew fuq il-pastazati, jew fuq l-immoralità. Il-moħħ, il-mentalità tagħhom, għasina ħosni, totalment differenti. Totalment differenti. Il-fissazzjoni tagħhom hija lejn il-vant, tiegħi lejn il-punent hija differenti għal kollox. Dawk li huma skont il-laħam jiffissaw ħsiebhom skont il-ħwejjeġ tal-laħam, ma jfgħu jagħmlu xejn aħjar minn hekk. Hija fin-natura tagħhom. Imma dawk skont l-Ispirtu jiffissaw ħsiebhom fuq il-ħwejjeġ tal-Ispirtu. Għal darb'oħra il-marka unmistakable. Intix Kristjan jew le. Intix hija tiffissa ħsiebek fuq il-ħwejjeġ tal-Ispirtu. Meta nifissaw il-ħsibijiet tagħna, il-konċentrazzjoni ta' ruħna fuq il-ħwejjeġ tal-Ispirtu, nsiru kandidati tajbin biex nkunu utli fuq l-art. Aktar ma naħsbu dwar il-ġenna, aktar insiru utli għal proxmu tagħna. Ibda mill-familji tagħna, ibda mill-sħabna, ħbiebna, qraba tagħna, ħanagħmluhom il-ġid biss jekk il-ħsieb tagħna huwa merfuħ lejn Kristu. Skont kif Ġesu nnifsu qal li l-Ispiritu Santu x-xogħol tiegħu huwa li jsebbaħni, jigglorifikani, juri l-preġu tiegħi, il-glorja tiegħi, l-eċċellenza tiegħi, id-dinjità tiegħi, iż-sbuħija tiegħi lilkom, dixxipli tiegħi. Mela, bħala Kristjan aħna fustier fuq l-art vera hawnhekk barranin. Hawnhekk barranin. Il-Bibbja sekwit
qabbel Kristjan ma' Pellegrin. Pellegrin huwa wieħed li għaddej minn pajjiż għal ieħor, in transit. Fejn jinsab mhuwiex postu. Aħna minn dinja mexjin lejn Ġerusalem tas-sema. Infatti aħna ambaxxaturi tas-sema. Ġesu qal illi intom tiġdu għax intom kontu miegħi mill-bidu. U l-Ispiritu wkoll jixhed. Aħna rċivejna x-xhieda apostolika, tajjeb x'qalu x'għalmu l-Apostoli dwar Ġesu Kristu, irċivejnija sabiex ukoll ngħaddu għal ħadd ieħor. Aħna f'da sens aħna ambaxxaturi tas-sema. U allura il-vera dar tagħna ħanejdu il-kwartier ġenerali tagħna mhumiex hawnhekk, ma fis-sema. U allura għandna wkoll komunikazzjoni bejna u bejn is-sema. Isna kull knisja lokali hija isa kolonja. Fi żmien l-Imperu Ruman meta nkiteb it-Testament il-Ġdid, kien hemm bliet bħal Filippi li kienu kolonji. Kolonja isek kolonja ta' Ruma. Isek mort Ruma belt kbira dakinhar, bat parti minna u ġarrejta f'parti oħra tal-Mediterran. Kolonja tfisser parti minn belt meħuda band oħra. Kull knisja evanġelika għandha ġib ruħha bħalli kieku hija kolonja tas-sema. Il-nuru il-ħajja tas-sema fost il-qaddisin tal-Alla kif għandha tkun. Araw xi sfida tremenda x'vera. Sfida tremenda. U din ħankunu ta' bilħaq effettiv jekk nisimgħu lill-Missier u nkellmu lill-Missier. Ġesu huwa il-medjatur tagħna illi bih kapaċi aħna navviċinaw il-Missier b'konfidenza filjali bħal ta' tfal u nitkellmu miegħu. U Alla da parti tiegħu jitkellem magħna. Hija meravilja illi taqbad ktieb il-Bibbja mqazza dik il-persważjoni li dan huwa l-messaġġ tal-Alla għalija. Alla oġbu jitkellem magħna. Il-post tal-Bibbja f'ħajjitna. Għal darb'oħra l-Bibbja hija imnebħa, ispirata mill-Ispiritu Santu. U għalhekk nagħmlu hija bla żball, hija infallibbli għax Alla ma jistax jikdeb u lanqas jiżbalja. Nistgħu nesqu li leha b'kunfidenza li Alla qed jgħaddilna l-verità tiegħu. Din hija l-pilastru tal-Knies Evanġeliċi minn dejjem hekk kien. Pawlu jgħidilna f'vers 4 sabiex ir-rekwiżiti ġusti tal-liġi jkunu jistgħu jittwettqu fina li ma nimxux skont il-laħam iżda skont l-Ispirtu. Il-programm x'iriedna nagħmlu Alla, kif iriedna nġibu ruħna skont il-rekwiżiti ġusti tal-liġi. Dan nistgħu nagħmluh hekk kif aħna l-Iskrittura ma naqrawx sempliċement biex minn għalina tgħallimna xi ħaġa. Imma napproċċjawha biex ta' bilħaq bħalma qal għallu Ġeremija lil Mulej kelmtek sibta u blajta u kienet laxqa ta' ruħi. Ta' bilħaq meta nieklu mill-Iskrittura kultant it-toma fil-ħalq tkun ħelwa. Fl-istonku tkun morra għaliex tibda tixlina, tibda takkużana. Ma ssibx dak il-post fil-qalb tagħna. U allura aktar u aktar rridu naqraw kuljum, rridu nirriflettu fuqha kuljum, naħżnuha fi qlubna. Ġesu lill-Missier talbu qaddishom bil-verità tiegħek. Kelmtek hija l-verità. Dak hija waħda mill-mezzi kbar tal-grazzja. Kif Alla jibdilna fi xbija tiegħu. Dal-aħħar kont qed naqra għal darb'oħra fil-Pilgrim's Progress, l-avvanz tal-Pellegrin, illi daqt se nibdew ngħadduh bejnietna fil-miġjema tagħna. Meta il-Pellegrin ikkonverta u l-tabija tiegħu li kellu fuq wara daru inħallet u intradmet fil-qabar, mar immedjatament fid-dar tal-fissier, fid-dar tal-interpretu, li huwa l-Ispiritu Santu. Huwa l-Ispiritu Santu li jfissrilna il-ħwejjeġ ta' Alla. U qabel ma ħallih ikompli fil-vjaġġ tiegħu
u rih diversi stampi, diversi episodji. Wieħed minnhom impressjonanti ħafna. Anzi l-ewwel waħda l urih kienet stampa ta' raġel bid-dinja warajh b'kuruna fuq rasu. Għajnejh merfuq għal fuq u biktib fidu. L-Ispiritu Santu jurina il-Kristjan propja kif għandu jkun. Lejn dik ixbija għandna nimmiraw. Għandek Kristjan bid-dinja warajh, la tħobbux id-dinja, lanqas wiex tad-dinja, min ħobb id-dinja l-mħabba tal-Missi mhix fih. Jekk għadek karnali, għadek qed taħseb affarijiet li prattikament se jispiċċaw. Flok ma qed tinvesti fl-eternità, Kristjan huwa raġel bid-dinja warajh. Il-ħalla kollox. Mhux litteralment nużaw l-għex tad-dinja, għandna karozza, għandna dar, però maħniex qegħdin niffissaw fuq dak il-ħwejjeġ. Nużaw il-ħwejjeġ tad-dinja minn ma nabbużaw minnhom. Allora, id-dinja hija warajna, kuruna fuq rasna, il-kuruna ma kienx fuq rasu. Li qed jilbisha fuq rasu, imma kienet il-fuq minn rasu. Il-weda tal-premju li Alla jagħtina. Mhux vera. Għal dawk li huma fidili lejh. Għajnejh merfu għal fuq, l-affezzjoni tiegħu huma l fuq. L-attenzjoni tiegħu jmerfu għal fuq u bik tiffidu. Matul il-pellegrinaġġ dak il-Kristjan kellu l-tiffidu. Illi seta jiggwidah. Mela, il-post tal-Bibja fil-ħajja tagħna u l-post tat-talb. Il-Pawlu jaċċenna lih fil-pass li qrajna. Bl-istess mod ukoll l-Ispirtu jgħinna wkoll fid-djufija tagħna. Mhux fid-djufijiet tagħna ta' immaġinaw. Kollha kemm aħna għandna nistgħu nagħmlu lista faċli ta' djufijiet jekk aħna nista' ma' nafusna. Ma Pawlu jgħid għandna djufija waħda. Jikkonċentra fuq djufija waħda, u ċoja illi ma nafux nitolbu kif meħtieġ. Ma nafux. Nitolbu kif meħtieġ. Ma nittisprawx. Il għaliex l-Ispirtu nnifsu, l-Ispirtu Santu jinterċidi għalina bi krib ineffabbli. Bi krib li ma jistax jingħad bil-kliem u dak li jfittex il-qlub, u ċe Alla l-Missier li huwa omniscienti, li jaf x'inhu għaddej fil-qalb tagħna, jaf x'inhu għall-moħħ tal-Ispirtu, għaliex jinterċidi għal qaddisin skont il-volontà tal-Alla. Hawnhekk għandna waħda mill-raġunijiet, l-aqwa raġunijiet, għalfejn għandi nitlob. Għalfejn għandi nitlob ta' kuljum, għalfejn għandi nfittex il-Alla regolarment fil-privat. Jew fiħdan il-Knisja fejn nattendi. Għaliex? Għaliex l-Ispirtu ta' Alla qed jinterċidi għalina. In-nuqqas tiegħi li hija d-ġufija, id-ġufija maġġura ta' ħajti, aktar u aktar għandi naħdem fuqha għax naf li l-Ispirtu Santu qed jibbekkja it-talb tiegħi. Qed isettqu, qed jippreżentah quddiem il-Missier b'interċessjoni infallibbli, b'interċessjoni għarfa u għaddisa. Fejn falli jien jagħmel tajjeb. U allura, f'da kollu l-aħwa, tistgħu tinnutaw kemm il-ħajja tal-Kristjan tista' tkun mollija fuq livell sublimi, livell għoli. Livell għoli, huwa għajb il-ħafna nies jippreżentaw lil nfushom jew jirreklamaw lil nfushom bħala Kristjani, però x'hemm differenti bejnhom u bejn in-nies tad-dinja? Kważi ma tindunax. Dan huwa għajb. Dan huwa għajb. Jiena nibda nissuspetta dawk in-nies u mhux verament Kristjani fl-aħħar mill-aħħar. Però għalina din hija avventura, hija battalja mirbuħa. Aħna aktar minn rebbieħa. Aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. U allura għandna tama wkoll li ma tiddiżappuntanix. Irridu ngħixu skont il-massimu. Jekk Alla tagħna ir-riżorsi qegħdin naħadmu dak ir-riżorsi. Jekk Alla tagħna potenzjal, dak il-potenzjal qegħdin niżvolġuh fil-ħajja tagħna, fid-diskors tagħna, fil-ħsibijiet tagħna, fl-azzjonijiet tagħna. Pawlu jgħidin intom rċevejtu spiritu ta' jasar ħalli terġgħu tibżgħu. Imma rċevejtu l-ispirtu tal-adozzjoni li bih ngħidu Abba Missier. Ġifieri għandna din relazzjoni mirbuħa għalina minn Kristu nnifsu bil-mewt u l-qawmin tiegħu. Wara l-qamin bell-imwiet, jiltaqa' ma' d-disċipli jgħidilhom jiltaqa' ma' Marija l-Maddalena u jgħidilha mur għand ħuti u jgħidilhom jiena tiela għand Missier u Missierkom, għand Alla tiegħi u Alla tagħkom.
Ġesu assoċjana familja waħda miegħu, tant li l-Alla nistgħu narfuh ukoll bħala il-missier smewwieti tagħna. L-Ispiritu nnifsu jixed mal-Ispiritu tagħna li aħna tfal tal-Alla. U jekk tfal werrieta wkoll. L-Ispiritu qed jixed mal-Ispiritu tiegħi. Dana naf Pawlus qed jgħid hawnhekk. Għax din hija l-esperjenza tiegħi. Dik il-konvinzjoni stabbli, dik l-assigurazzjoni ħelwa illi jien naf fiċ-ċert fenni. Jiena naf li qiegħed fil-grazzja tal-Alla u qiegħed sikur f'dik il-grazzja. Tajjeb li aħna naslu wkoll il-kol kemm aħna f'din il-qagħda, illi nesperjenza l-Ispiritu tal-Alla jixed mal-Ispiritu tagħna li aħna tfal tal-Alla. U jekk tfal werrieta wkoll. Tistgħu timmaġinaw werrieta ta' mhux għax Alla ħajmut. Imma qatt jasal jum meta aħna ħangawdu kull ma huwa Alla u kull ma għandu Alla. Werrieta tal-Alla, werrieta ma' Kristu. Imbasta nbagħtu miegħu. Imbasta nbagħtu miegħu biex miegħu wkoll nkunu glorifikati. Ma jimpurtax bil-imbagħtu l-aħwa. Tifhmu għadin? L-għonet id-batijiet tissa għas jixtaqilhom ikunu paragonati mal-glorja ta' tidher fina. Ja kwistjoni ta' ftit snin, tpoġġihom mal-eternità, m'hemmx paragun. M'hemmx paragun. U allura anke jekk hemm dbatijiet u jekk jiswielek li tkun Kristjan, u għandna noddu nnefqa li nkunu Kristjani iva, għandna noddu nnefqa. Toħodx bi kbira. Għaraf il-patrimonju, l-wirt inkredibbli li Alla qiegħed iwedek. Weda li ta' bilħaq ma tfallix, mhux vera. U allura bil-qawwa tal-Ispiritu tal-Alla. Da kollu mhux biss isir possibbli imma huwa assigurat għalina. Bdejna biex għadna li ebda Kristjan muħajqa taħt il-kundanna tal-Alla. Dak li huma fi Kristu Ġesu u allura qegħdin f'unjoni miegħu huma meħlusa minn kull kundanna fi-żmien u l-eternità. U l-kapitlu jispiċċa biex jgħid ma qrajniex kollha, kollu kemm hu, jispiċċa biex jgħid li min se jisseparana mill-imħabba tal-Alla. La darba m'għandniex kundanna, m'hemm xejn, m'hemm ħadd, la xitan, la dnub tagħna, m'hemm xejn li jista' jisseparana mill-imħabba tal-Alla. Alla jgħidilna da kollu, mhux biex nitażnu, mhux bħalli kieku biex noqogħdu f'sodda komda issa u nitażnu, imma aktarx bħala inċentiv, bħala motiv biex aħna inqumu min-nas, inħallu l-Kristu jiddi fuqna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu ninvadu lil pajjiżna b'da l-Evanġelju li huwa l-qawwa tal-Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemnuh. Nitolbu. Missierna li inti f'smewwiet nirrodulek ħaj tal-li inti imxejt magħna mhux skont ħtijietna, ma tajtniex dak li kien ħaqna. Kien ħaqna l-kastik, però l-kastik tagħna poġġejtu fuq ibnek Ġesu, illi kien imsammar mas-salib, illi ġar fuq nnifsu l-ħtijiet tagħna sabiex aħna nkunu meħlusa. Sabiex aħna nkunu maħfura, sabiex aħna nibdew esperjenza ta' ħajja ġdida bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek. U għalhekk nitolbok mulej biex ebda wieħed minna hawnhekk ma jfalli milli nidħlu f'din l-esperjenza ineffabbli. Mhux aħna biss mulej ma dawk kollha li jsejħu l-isem ta' Kristu f'pajjiżna, nitolbok mulej biex tgħaddina l-qudiem u tagħmilna wkoll entużjasti sabiex nilħu l-dawk li għadhom barra. Dal-istess Evanġelju illi bidlilna ħajjitna radikalment. U dan tolbuh għal glorja ta' ibnek Ġesu. Amen.